tal-ilħin għal programm ieħor Malta u l-Unjoni Ewropea flimkien ma' Alfred Sant jiena Karim Magro qed niddiskutu diversi suġġetti dwar Malta u l-Unjoni Ewropea. Illum għandna suġġett interessanti wkoll għan nitkellmu dwar iż-żgħażagħ u forsi tant għandna naħseb jien xi ngħid illum li aħjar nibdew bid-domandi mill-ewwel. Iż-żgħażagħ l-Ewropej kif iħarsu lejn l-Unjoni Ewropea? Jaqblu magħha, jarawha bħala xi ħaġa tajba u jippurtahom minnha? Jiġri naħseb l-Ewropa huwa daqgħet qed tiżdied indifferenza fost il-votanti kollha fil-fatt lejn il-kunċett Ewropew, lejn l-Unjoni Ewropea jekk trid, lejn l-aqda bejn il-pajjiżi Ewropej. U ovvjament ukoll lejn il-votazzjonijiet għall-Parlament Ewropew. Imma mbagħad li hemm li qed tinkweta lil ħafna politiċi u osservaturi Ewropej li din l-indifferenza ma jimpurtomx bażikament, qed tiżdied l-aktar fost iż-żgħażagħ. Dik turi ċertu distakk li joħloq mbagħad anki problemi ta' impenn politiku u anki ta' impenn soċjali. Naħseb li parti minna, ekku fil-fatt, qed toħroġ ukoll anki minn ċertu ċiniċiżmu, xettiċiżmu lejn il-politikanti jew il-politiċi b'mod ġenerali, kemm fl-Ewropa u kemm barra minna biex nkunu għadna kollox. Jarawhom bħala nies li korrotti, bħala nies imbeda mill-poplu, bħala nies li jgħidu ħaġa jkunu jridu jfissru oħra, bħala partiti u mexxejja li jwedu ħaġa mbagħad jaraw kif ibażru ma jagħmlu xejn minn dak kollu. U naħseb ukoll mbagħad anki l-argument ħafna drabi illi anki bil-ħidma politika ma tantx se tasal il-bot, anki wkoll ma kienx hemm bil-kwistjoni ta' korrotti jew mhux korrotti, għajjenin jew mhux għajjenin, doppja faċċa jew mhux doppja faċċa, ipokriti jew mhux ipokriti. Anki jekk ma jkunx hemm di, anki jkunu l-aqwa mexxejja u l-aqwa politikanti u l-aqwa jinnaf esperti, il-ħidma politika fiha nifisha ma tantx qed tagħmel differenza, ma tantx qed ikollha impatt. Iżu kif tajtaw, tant l-affarijiet se saru jitmexxew b'mod skont kif iridu l-kumpaniji l-kbar. Mingħajr ebda mbagħad fuq bażi dinija, mhux fuq bażi Ewropea biss. U id-deċiżjonijiet jittieħdu skont il-bżonnijiet tal-bankiera, pereżempju, dal-aħħar snin ġara. Ħafna ħaddiema spiċċaw qiegħda. Il-bankiera kienu qed jagħmlu profitti enormi qabel, spiċċaw falluti u xorta baqgħu jagħmlu profitti wara. U kollox qisu miexi f'interess ta' ċerti aziendi kbar. U naħseb dak imbagħad allura daħħal ċertu distakku wkoll fil-qbot kif iż-żgħażagħ speċjalmenti ħarsu lejn il-politika, mhux lanqas fl-Ewropa. Effettivament matul dawn l-aħħar snin żviluppaw mbagħad anki permezz tas-social media, tal-medja soċjali, Facebook, Twitter, eċetera, ċerti proġetti politiċi jekk tista' jgħidilhom hekk li huma one issue fuq issue waħda. Neħħi n-nukleari, pereżempju, jew neħħi ċerti problemi ambientali. One issue aktar minn ħaġa oħra. Jew kellha one issue wkoll kontra l-qatt għax in-nies iddejqu bil-qatt li kien qed jafashom, imma one issue biss, taf kif? U dak imbagħad aktar u aktar ħoloq distakk bejn l-elezzjonijiet li jsiru, il-ħidma tal-partiti politiċi fil-mod kif imexxu l-affarijiet u l-interess tan-nies. Ovvjament fost iż-żgħażagħ kompla jiżdied dal-proċess, dal-iżvilupp, għax aktar u aktar fost iż-żgħażagħ għamet il-perċezzjoni u naħseb li hija korretta jien. Jekk tħares lej Spanja, tħares lej il-Greċi, jekk tħares lej il-pajjiżi tista' tgħid kollha tal-Unjoni Ewropea. Don li kemm il-gvernijiet nazzjonali u kemm mbagħad l-Unjoni Ewropea bħala Unjoni Ewropea li aktar tinsab il-bot minnhom, jisom huma inkapaċi li b'xi mod jew ieħor itaffu jew isolvu il-problema tal-qatt li ilha ħafna għaddejja u li l-aktar laqtet kienet iż-żgħażagħ. Issa x'inhi l-qagħda taż-żgħażagħ Ewropej bħala studenti u anki bħala ħaddiema? Jekk se nħarsu lejn kif mhux biss l-Unjoni Ewropea wara kollox anki l-pajjiżi nazzjonali, lejn kif iħarsu lejn il-qagħda taż-żgħażagħ ġeneralment ħarsu għalha fuq żewġ binarji l-aktar. Il-binarju studju xi jiġri mill-żagħżugħ student, u b'student qed nifhem żagħżugħ li qiegħed jitħarreġ, qiegħed jistudja. U x'jiġri miż-żagħżugħ bħala ħaddiem.
ma tantx nitkellmu, ma tantx jitkellmu dwar xi ġrimi żagħżugħ bħala mbagħad kap ta' familja. Dik aktar hawn Malta konna ftit nitkellmu dwar, ma tantx ikun hemm diskussjoni fuq hekk. Issa effettivament dak li għandu x'jaqsam ma' studji, żgħażagħ studenti fil-Unjoni Ewropea, it-tranja tal-politika u tiftiehem din. Illi ħiġġu li żgħażagħ ikomplu l-istudji, pereżempju universitari, terzjari tagħhom. Komplu imexxuhom quddiem għaddejn proġetti sħaħ biex jħeġġu li l-istudenti ma jkomplux fuq l-ewwel grad biss, ma jkomplu għat-tieni grad tagħhom effettwalment għat-tielet grad tagħhom. Ħaġa li tfisser ukoll li l-istudenti se jdumu aktar biex joħorġu fuq id-dinja tax-xogħol. Allora speċi hemmhekk ikollok aktar ċans biex id-dinja tax-xogħol tirkupra. Ma li qed jiġri wkoll mbagħad bdalqasam huwa li qed jinstab illi hemm mismatch jgħiduru kelma Ingliża. M'hemmx affjatament tajjeb biżejjed. Biex qed jgħallmu l-universitajiet, x'qed jgħallmu l-kulleġġi, x'qed joħroġ mill-apprentistati, u dak illi d-dinja tax-xogħol qed titlob għalih. Ġifieri kulemm aktar żgħażagħ trenjati f'ċerta area, jinna f'Ingliż pereżempju, eżempju ta' dan. Mentri l-employers ikunu qed ifittxu Spanjol. Dan eżempju għal dar apposta sempliċi mhux veru, mhux. Le, pereżempju innaf hawnhekk għandna ħafna nies li jieħdu il-kors tal-liġi. Pereżempju. Mbagħad tan-nurses m'għandniex. M'għandix noqgħod nidħol fil-polemika tajjek. Dik it-tip ta' dik mhux ħaġa, ovvjament hawn Malta teżisti. Teżisti bil-kbir ukoll. Ma teżisti mal-Ewropa kollha. U effettivament allura mbagħad bħala għada qed tfisser illi għandek nies imħarġa u mħarġa tajjeb, li mhux qed isibu mpjek u jdumu aktar mbagħad fost affarijiet oħra jibqgħu jgħixu aktar mal-ġenituri tagħhom. Fejn meta kont żgħirin kulħadd kien jagħmel minn kollox biex jitlaqa li jgħix għal rasu. Fl-Ewropa, speċjalment minħa tas-sud tal-Ewropa, qed tiżdied il-fenomenu li żgħażagħ jibqgħu mal-ġenituri tagħhom jgħixu. Ma nafx kemm hija idea tajba, ma bad tirrelata kollox mal-kwistjoni tal-qgħad. Fl-Ewropa il-qgħad għadu jibes. Għadu aktar. Jista' jkun għalhekk, għax mal-ġenituri. Ma fi żmien li kienu kunem nisqeda wkoll xorta kien jitilqu għal rashom ta' ġifieri. Il-punt huwa da, fl-Ewropa in ġenerali, il-qgħad huwa aktar minn 12%, ġifieri għal pajjiż kollu, għal ġenerazzjonijiet kollha. Imma ħafna aktar qawwi mbagħad fost iż-żgħażagħ. Fost iż-żgħażagħ qiegħed 24.4%. Ġifieri tista' tgħid wieħed mu kun erba' żgħażagħ fl-Ewropa jinsab bla ġob. U hemm xi ħaġa oħra wkoll mbagħad, mbagħad il-fatt li l-impjiegi taż-żgħażagħ saru anqas stabbli. Ġifieri żgħażagħ saru aktar soġġetti għall-impjiegi kif iseħħu lhom prekarji li jistgħu millu malada josfru u jispiċċaw. Mbagħad hemm xi ħaġa oħra inkwetanti. Illi ċ-ċansijiet għaż-żgħażagħ ta' bejn il-15 u 24 sena li jsibu impjieg baqgħu jitbaxxew. L-aktar età vulnerabbli. U 30% biss minn dawk li kienu qiegħda fost iż-żgħażagħ 15-24 sena li kienu qiegħda fis-sena 2010 sabu impjieg fis-sena ta' wara. Ġifieri terz anqas minn terz minnhom biss sabu impjieg fis-sena ta' wara. Illi hija xi ħaġa li toħloq problemi u tensjonijiet kbar. Għax turi li apparti mill-kwistjoni mbagħad tat-taħriġ u t-tallim kif qed jingħata kemm qed jasal, illi fid-dinja tax-xogħol iż-żgħażagħ mhux qed isibu sieq. Qed ikun hemm mbagħad dak li jissejħu ġenerazzjonijiet mitlufa li ġenerazzjoni wara l-oħra ta' żgħażagħ imdorrija jgħixu qiegħda. U mbagħad jaqtaw qalbhom illi jsibu x-xogħol u jidraw illi jkunu qiegħda. U dik hija inkwetanti ħafna. Fil-fatt teżisti politika żgħażagħ fuq livell Ewropew? Teżisti, imma titpoġġiha f'inkwadru fi kuntest. Ħaġa waħda mill-problemi qed tkun, din ma tantx niddiskutuha biżejjed l-opinjoni tiegħi, illi l-effetti fuq iż-żgħażagħ u fuq il-ħaddiema mhux qed ikunu biss Ewropej bħala effetti, imma qed ġejjin minn mill-globalizzazzjoni. Ġifieri bdew l-aħħar 20-30 sena, bil-fatt li s-swieq u x-xogħol u l-kumpaniji saru tad-dinja kollha mad-dinja kollha mifruxin, l-effetti qed ikunu mbagħad illi ma tistax tarah minnaħa waħda, ma tittarah minn kullimkien. U qed ikun tali li qed jisposta b'mod salvaġġ ħafna drabi l-impjiegi minnaħa l-oħra tad-dinja. Minn post fejn jgħidu l-banki kienu għolja,
għal post fejn il-pagi huma baxxi pereżempju, mill-post fejn il-liġijiet huma aktar stretti għas-salvagwardja ċerti affarijiet, għal postijiet fejn il-liġijiet huma aktar laxki. U dan id-bandil mbagħad it's not stable. Joħloq instabilità kbira. Issa fil-qafas tal-Unjoni Ewropea, jiġifieri kif għadna. Ir-risposta kienet minnaħa x'jista' jsir biex fil-qasam tal-istudji l-istudji li nagħtaw liż-żgħażagħ jkunu aktar kapaċi jilqgħu għal dawn l-affarijiet u jkollhom is-snajja biex jimxu l-qudiem. U minnaħa l-oħra mbagħad alħol in ta' impjiegi. L-oħra mbagħad inħallqu patafjun ta' programmi. Ta' proġetti minnaħa tal-Unjoni Ewropea, tismagħhom isemmuhom anki fl-avviż li xi kultant il-Kummissjoni x'għandha fuq ir-radijiet tagħna, Youth on the Move pereżempju, illi ħejju żgħażagħ għall-ewwel impjieg tagħhom. Illi jipprovdu pereżempju Youth on the Move grants għajnuniet għall-imprenditur żgħażagħ. Mbagħad jagħtu grants ukoll għall-studenti u għall-għalliema biex jitħarġu barra minn pajjiżhom. Akoll affarijiet tajbin tal-ġifieri. Imma huma maħsuba Youth for Europe, per eżempju, Youth in the World, Youth Support Systems, huma proġetti illi jippruvaw liż-żgħażagħ jagħtuhom aktar faċilità biex jiħandiljaw jiddiljaw ma' proposti lil hinn mixtut tagħhom minn pajjiżhom u anki jippruvaw forsi jsibu idea ġodda kif jistgħu jaħdmu. Hemm pereżempju qed tikber ukoll di kooperazzjoni bejn pajjiżi membri biex jarfu xinu ma ta' bilħaq il-bżonnijiet ta' żgħażagħ Ewropej. F'pajjiżhom u barra minn pajjiżhom biex għall-anqas jekk hemm mismatch f'pajjiż minn pajjiż ieħor jkunu jistgħu kif tajtaw jilqgħu għal bżonnijiet ta' żgħażagħ f'pajjiż ieħor. Imma mhumiex faċli. Issa compensation fl-istessin, one compensates għall-oħra jew le? Jippruvaw illi permezz dawn il-proġetti li jintużaw fuq bażi Ewropea, iż-żgħażagħ infushom ikunu jafu x'inhu huma l-problemi u x'inhu huma l-opportunitajiet. U permezz tagħhom mbagħad ikollhom kuntatti aħjar mad-dinja tax-xogħol illi minnha jkunu jistgħu mhux biss jibqgħu f'pajjiżhom imma jmorru f'pajjiżi oħra. Pereżempju l-Ġermanja. Ġermanja għandha proġett biex tipprova żgħażagħ Ġermani, żgħażagħ Spanjoli, qiegħda, toħodhom il-Ġermanja, ittihom taħriġ, speċjalment fil-lingwa Ġermaniża, u anki tipprovtilhom impjiegi foqsma fejn il-Ġermanja għandha bżonn ix-xogħol. Hemmhekk tara mismatch ieħor li fil-Ġermanja stess ikollhom postijiet li ma jistgħux imbagħad xogħlijiet li ma jistgħux jilaħqu magħhom. Ma wieġed jirnexxi daqstant, għax kważi żewġ terzi fis-sena minn dawn l-istudenti Spanjoli jeżgħażagħ Spanjoli jitlaw il-Ġermanja jerġgħu marru lura f'pajjiżhom. Daqas idhom aktar minn sena. Illi ovvjament tibqa l-punt illi ma tihomx torta wara kollox. Iż-żgħażagħ ħaddiem u ż-żgħażagħ studenti jippreferu il ħajjithom jgħadduha fil-pajjiż tagħhom stess. Ġifieri dik xi ħaġa tibqa' tintqal. X'suċċessi nkisbu fl-qosma tal-istudju tar-riċ u l-Unjoni Ewropea qed tħalli impatt? Issa dana mbagħad fil-qasam tal-istudju tar-riċerka hemm ħafna proġetti għaddejjin, ħafna programmi u l-aktar wieħed famuż huwa l-Erasmus pereżempju, l-Erasmus Mundus ukoll fejn studenti jiena taw iċ-ċans li waqt li qed jagħmlu l-istudju universitarji tagħhom ikunu jistgħu jipparteċipaw f'qosma jew kulleġġi jew f'korsi toħra barra minn pajjiżhom. Ta' min jgħid li dan mhux ristrett biss għall-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, ġifieri ma tix tkun bil-fors tkun membru tal-Unjoni Ewropea biex iż-żgħażagħ ta' pajjiżek jipparteċipaw fiha. Pereżempju hemm l-Iżvizzera, min-Norveġja, sa fejn fina anki l-Iżlanda. U hekk mhux ukoll it-Turkija wkoll li jipparteċipaw f'dawn il-proġetti tal-Erasmus. Kienet inqalat kontroversja f'Malta sente ilu pereżempju għax il-proġett tagħna Malta mbagħad ġi rrokkat mill-fatt li ma kienx qed iżhom kontabilità tajba ta' kif kien isir il-proġett. U ovvjament kien hemm dwejja akbar minn ħadd żgħażagħ Maltin għax kienu qed jaraw perikolat il-parteċipazzjoni tagħhom tal-proġett. Ta' min jgħid li effettivament kif naqbad ngħid, l-istudenti nfushom u żgħażagħ nfushom dawn il-proġett tal-Erasmus jifaħruhom bi kbir. U jarawhom bħala xi ħaġa pożittiva, kif naħseb li jien fil-fatt, u jarawhom li ta' min jkompli jippromovihom.
għamet diskussjoni kbira, per eżempju, meta fil-Parlament Ewropew sena ilu, meta beda jinħaseb illi kienu se jibdew jiġu kattjati imnaqsan il-fondi għall-Erasmus għal-budget ta' sena 2014 il-qoddim biex bħala inaqsu il-piżijiet u effettivament kien hemm ġilda kbira biex l-Erasmus jibqa' għaddej kif nu għaddej. Ma bad jibqa' sentiment li dawn il-programmi mhux qed jilħqu biżejjed lill-istudenti kollha. U pjaga kbira qed tkun din illi n-numru ta' studenti li jtilqu kmieni mill-iskola jew li ma jibqgħux jitħarġu sal-aħħar għadha pjaga kbira din. Għadha maġġiġ solvuta u tikkontribwixxi wkoll għall-qagħda x'meta joħorġu lek żgħażagħ mill-iskola li qed m'għandhomx biżejjed taħriġ li għadhom ma talmux biżejjed, ovvjament se jkollhom problemi akbar biex ikunu jistgħu jsibu l-impjieg u jekk ikunu qiegħda se jdumu aktar qiegħda u se jkollhom dejjem anqas ċansijiet biex jimpjegaw ruhom. Effettivament kemm fuq kwistjoni ta' studenti li jitilqu kmieni mill-iskola. U kemm fuq kwistjoni ta' studenti li m'għandhomx biżejjed taħriġ tekniku xjentifiku daqskemm meħtieġ, qed tkun ukoll xi ħaġa li qed tixħal il-bozza ħamra. Biex nkunu għadna kollox Malta tinsab fost il-pajjiżi li l-aktar huma milquta minn il-problema. U għalkemm il-qgħad fost iż-żgħażagħ tagħna huwa anqas mill-qgħad fost iż-żgħażagħ Ewropej, aħna mbagħad għandna l-problema tal-parteċipazzjoni baxxa. Ġifieri hemm anqas nies f'Malta li qed ifittxu x-xogħol minn pajjiżi oħra, li qed jipparteċipaw anqas fid-dinja tax-xogħol. Dejjem se jkun għalhekk. Waħda mir-raġun, mhux bil-fors kompletament għalhekk, imma waħda mir-raġunijiet li għal mbagħad nidru li sejrin tajjeb, intri fil-fatt il-problema qed tkun ukoll li għandna parteċipazzjoni anqas fid-dinja tax-xogħol minnaħa ta' żgħażagħ u ta' ċittadini oħra. Allura fejn jidħol il-ħolqien tax-xogħol għaż-żgħażagħ? X'qed tagħmel l-Unjoni Ewropea ma? Ifhem, anki hawnhekk iċ-ċifri jindikaw illi l-affarijiet għadhom sejrin ħażin. Ħażin. Għadhom sejrin ħażin għax bħalissa pereżempju ir-rata tal-qgħad l-aħħar statistika li ħarġet mill-Eurostat fuq il-qgħad fl-Ewropa kienet din, kienet inkoraġġanti b'da sens illi il-qgħad fl-Ewropa ma jidhirx illi qed jiżdied aktar għalissa. Ġifieri baqa' stabbli. Oli imma stabbli. Ħlief fil-każ ta' żgħażagħ. Fil-każ ta' żgħażagħ għadu jiżdied. U allura aktar u aktar imbagħad torbot ma dak li bdejna nitkellmu l-ewwel dwar in-nuqqas ta' interess fiż-żgħażagħ fil-proċess politiku, fil-proċess Ewropew ukoll wara kollox. Ma torbot ukoll ma l-ħtieġa li jkun hemm xi ħaġa li tikdem. Sa kif se tikdem biex toħloq ta' bil-ħaq vicious circle għax jekk ma jsibux il-soluzzjonijiet issa fil-futur. Komplu jżidu. Mhux hekk. Dali li ħarġu biha dal-aħħar żminijiet kien dak li jisseħ il-Youth Guarantee Plan, il-pjan il-garanzija li żgħażagħ biex f'ċerti żoni fejn ta' bil-ħaq l-impik ta' żgħażagħ sejr ħażin u ċertu kej li ġifieri minn għalija 25% jew ftit tanqas. Hemmhekk l-istat joħroġ forma ta' garanzija li żgħażagħ dwar taħriġ u impjieg. Igarantilhom li se jtihom taħriġ u jigarantilhom mbagħad li se jipprovdilhom xi forma ta' impjieg fuq il-bażda dak it-taħriġ. Kien hemm kontroversi kbar fuq din il-ħaġa. Imbuttawha mhux ħażin il-soċjalisti, ovvjament, għax l-oħrajn ma tantx kienu speċjalment Merkel ma tantx kienet favur. Hollande kienu il-President Hollande ta' Franza kienu qed fost l-aktar li mbuttawha. U waslu għal punt imbagħad illi għas-snin 2007-2013 li waslu biex jispiċċaw mill-Fond Soċjali Ewropew ħarġu allokazzjoni ta' xi 30 biljun euro bħala proġett biex jitħaddem din ħaġa. Ċidentalment Malta minn dis-somma kien imissa, jew suppost kien imissa, is-somma ta' 112 miljun euro. Ma il-blokka l-kbira kienet forma ta' 30 biljun għall-Ewropa kollha imma. Sa hemm ħafna argumenti fuq dan tal-proġett. Hemm min jgħid li sewwa sar, tajjeb sar, hemm min jgħid li ma wassal imkien. U effettivament, tista' argumenta illi ma wassal imkien b'da sens. Illi kif għadna kemm għadna, il-qgħad fost iż-żgħażagħ baqa' jola.
La, mbagħad. Problema hemm qiegħda ma ġiet solvuta speċta. Ma mbagħad anke jekk solvejta ftit żgħażagħ ħejjer biex xejn, nkunu ċari, forsi kieku ma kienx hemm dan il-pjan, forsi kien qed tkun għamlet aktar għolja. U l-għar li qed tkun hija di, l-impjiegi qed ikunu dejjem anqas stabbli għaż-żgħażagħ, ġifieri anqas żguri, u effettivament qed ikun hemm żieda fir-rassenjazzjoni fost iż-żgħażagħ dwar il-qatt. Ħaġa li twassal u bad kif għadna kemm għadna effett fuq il-ħajja futura taż-żgħażagħ għax daw se jidraw aktar ma jgħaddi żmien bħala ġenerazzjonijiet li jgħixu bla ma jgħadu. U dik hija problema. U x'inhu mar-raġunijiet taħseb li ħallu l-politika Ewropea favur l-impjiegi għaż-żgħażagħ? Naħseb ġasem ma jinihom mod jew ieħor l-ewwel nett il-globalizzazzjoni. Ġifieri il-problema ġejja mhux biss minn kif hija organizzata l-Ewropa jew mhux organizzata l-Ewropa, imma ġejja mill-fatt li għandek di globalizzazzjoni illi ma d-dinja kollha daħlet regoli ġodda ta' kif isiru l-affarijiet. Għandek imbagħad il-fatt ukoll li l-ekonomija Ewropea hi riġida minnha nifisha. Issa meta ngħid riġida mhux qed ifisser kif jgħidu ċerti ekonomisti u ċerti imprenditori li jridu sempliċiment li jtneħħew liġijiet soċjali. Dik assolutament jien l-ewwel biex magħha ovvjament. Ma riġida fis-sens li mhix kapaċi li toħloq inizjattivi ġodda. U l-ewwel bdiet billi l-inizjattivi tal-immodi, l-industri tal-immodi tnaqqashom. Mbagħad daħlet fis-servizzi bil-kbir, żammet ftit il-bidja fuq it-termini tagħha, imma din il-mix, din il-mistura, din dan l-arranġament, mhux qed jirnexxielu joħloq investimenti ġodda. U din hija problema Ewropea, mbagħad għandek l-argument tal-austerità. Illi biex jilqgħu għar-riċessjoni internazzjonali l-Ewropej marru fit-triq tal-austerità li jnaqsu l-budget tal-gvernijiet, jnaqsu l-investiment tal-gvern effettivament, u dana qed ikompli kontribwixxi biex l-ekonomiji flokjiet il-qudiem jibqgħu lura, ovvjament li jkollu impatt sħiħ fuq il-kwistjonijiet ta' qatt. Ma x'issew ikunu prospetti? Onet, il-prospetti huma li bħalissa li jkun hemm titjib fl-ekonomija Ewropea. U huwa titjib imma li l-argument qed ikun mhux se jkun qawwi biżejjed biex iċċaqlaq l-impjiegi. Allura anke dik bħalissa l-mistoqsija hi dat kabbir ekonomiku li ġej se joħloq biżejjed rankatura biex jinħolqu aktar impjiegi fosthom għaż-żgħażagħ. U sal mument meta qed nitkellmu intu jien qed ikun hemm xettiċiżmu kbir dwar kemm din ħaġa tista' tirnexxi. Mbagħad ukoll hemm kuntradizzjonijiet f'dak kollu li qed jiġri. Għana jgħek biex, per eżempju. Minnaħa qed ngħidu li ż-żgħażagħ huma qiegħda u li hemm bżonn jinħolqu impjiegi għaż-żgħażagħ. U minnaħa l-oħra, l-Unjoni Ewropea tinsab f'pożizzjoni fejn qiegħda tinsisti illi l-età tal-pensjonijiet ta' min jaħdem meta jieħdu l-pensjoni tibqa' tiżdied. Ġifieri jekk għandek 63 sena tista' tieħu pensjoni se qed jgħidu ħejja 66 sena di. Imma jekk iżżomm dawk in-nies aktar tliet snin oħra jaħdmu, aktar anqas u anqas qed talaq il-possibbiltajiet ta' impjiegi għaż-żgħażagħ li hija kontradizzjoni sħiħa. Ġifieri il-problema qed tkun dija l-Ewropa illi hemm ħafna kuntradizzjonijiet li ħerġin u ħafna dilemmi li ħerġin mill-problema tal-qatt, speċjalment taż-żgħażagħ, u m'aħniex qed nagħtu jew m'aħniex qed jirnexxielna nagħtu risposta illi toħloq prospetti ta' xogħol siwi fi żmien raġonevoli. U din hija problema kbira fil-qasam taż-żgħażagħ Ewropej. Programm interessanti ħafna u tintura kemm hija ħaġa diffiċli mmess u dawn huma problemi kbar li nisperaw fil-futur forsi jsibu soluzzjoni tagħhom ukoll. Wasalna fit-tmiem tal-programm tagħna Malta u l-Ewropa, programm fejn jiena flimkien kemm magħra flimkien ma' Alfred Sant iddiskutejna llum iż-żgħażagħ. Aħna nfakru kemm jekk tridu tagħmlu xi mistoqsijiet tistgħu tagħmlu hekk billi tibgħatu email fuq info@alfredsant.org jew inkella tiktbu ngħidra indirizzaw għalli l-Alfred Sant 74 Vittorio Kassar Birkir Kara. Forsi jekk ikonna ċans ġimgħa d-dieħla niddiskutu il-mistoqsijiet ta' telespettaturi tagħna. Grazzi nerġa' nkunu magħkom bħalhom ġimgħa.